fil-periklu tal-mewt wara li għala daqqa ta' sikkina tard il-ġimgħa filgħaxija x'aktarx kien residenti fiċ-ċentru miftuħ tal-Marsa u għalhekk l-investigazzjonijiet tal-pulizija din ikunu konċentrati f'dawn l-akwati. Sa issa l-pulizija għadha mhijiex f'pożizzjoni li tidentifika l-vittma anqas x'nazzjonalità hu hekk kif fuqu ma nstabu ebda dokumenti. L-immigrant indarab serjament fil-ġnien li hemm wara l-għassa tal-Marsa u li jmiss ma' triq Deċembru 13 b'daqqa ta' arma li taqta' f'żaqu. Persuni li tkellmu ma' One News qalu li għal ħabta tas-6 ta' filgħaxija innutaw żewġ immigranti jargumentaw bejniethom fit-tarf tal-ġnien. Jirriżulta li l-argument eskala b'wieħed mill-immigranti joħroġ arma u jagħti daqqa biha lil ieħor. Waqt li l-aggressur ħarab, il-vittma irnexxielu jimxi d-dawra kollha tal-ġnien, xhieda ta' dan huma t-traċċi tad-demm li hemm tul il-passaġġ tal-ġnien li ma traċċi baqgħu evidenti anke s-sitt filgħodu. Huwa waqaf quddiem l-asta tal-pulizija fit-triq Balbi jitlob l-għajnuna fejn hemmhekk kien hemm 3 pulizija bil-vittma laħaq għalihom biss illi l-aggressur huwa immigrant bħalu u li jafu, iżda mbagħad intilef minn sensieħ. Fuq il-post waslet ambulanza li ħadet lill-immigrant l-isptar Mater Dei fejn ġie ċertifikat li jinsab fil-periklu tal-mewt. Il-pulizija din jistennew li l-immigrant jaqleb għall-aħjar sabiex ikun jista' jgħinhom aktar fl-investigazzjonijiet. Dwar dan il-każ qed titmexxa inkjesta mill-Maġġistrat Carol Peralta filwaqt li l-investigazzjonijiet tal-pulizija qegħdin jitmexxew mill-ispetturi Kevin Farrugia u Carlos Cordero.